Xhur ta' taħdidiet qiebsa dwar is-sitwazzjoni fil-Libja laħqu l-qofol tagħhom il-ħamis filgħaxija bin-Nazzjonijiet Magħquda tipproponi Gvern Unit b'rappreżentanti miż-żewġ fazzjonijiet ewlenin. Sa mir-revoluzzjoni tal-2011 il-qagħda fil-Libja komplet tiddeterjora b'elementi vjolenti jollu rashom bil-konsegwenza li l-poplu spiċċa maqsum taħt żewġ gvernijiet, dak elett u rikonoxxut internazzjonalment f'Tobruk u l-gvern li assuma l-poter f'Tripli. Permezz tal-ftehim infassal minn Bernadino Leon, ir-rappreżentant speċjali tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, gvern ġdid għandu jkun immexxi minn Fayez Sarraj li ġej proprju mill-gvern mhux rikonoxxut ta' Tripli. Il-ftehim jipproponi wkoll 3 deputati Prim Ministri u 2 Ministri biex jiffurmaw il-Kunsill Presidenzjali. Iżda mill-kliem għall-fatti hemm baħar jikkumbatti u dak propost minn Leon għadu jrid jiġi approvat miż-żewġ gvernijiet rispettivi. Fl-ewwel reazzjoni rappreżentanti miż-żewġ naħat iddeskrivew l-aħħar żviluppi bħala prematuri, deputati miż-żewġ gvernijiet saħansitra saħħu li ma kinux konsultati u li l-gvern propost se jwassal għal aktar diviżjoni. Al kontrarju, Bernadino Leon esprima ottimiżmu li t-tim propost minnu jista' jmexxi l-pajjiż il quddiem, sentiment rifless ukoll minn deputat Prim Ministru prospettiv li sostna li l-aktar parti jibsa issa bdiet. Għalkemm l-aħħar żviluppi joffru tama għall-unità u l-progress fil-Libja, ċertament li ma jnaqsu xejn mill-inċertezza li fniet il-pajjiż sa mill-waqgħa ta' Gaddafi.